Il-pazjenti tal-kanċer ilhom xhur sħaħ jiċċaħdu minn operazzjonijiet speċifiċi fl-Isptar Mater Dei b'diversi posponimenti wara li l-Gvern ħalla magna li tiswa il-miljuni u li tipproduċi sustanza radioattiva mitluqa fuq barra tal-Life Sciences Park fiż-żona industrijali ta' San Ġwan, żewġ passi l bogħod mill-istess sptar. Sorsi qalu li din il-magna li tissejjaħ cyclotron tintuża waqt PET jew CT scans u tippermetti lil dawn il-pazjenti jgħaddu minn analiżi medika u tiġi evalwata l-effettività tat-terapija. Minħabba fek din is-sustanza radioattiva qed tispiċċa tiġi importata mill-Italja bil-konsekwenza li din il-provista mhux dejjem tasal fil-ħin u mijiet ta' operazzjonijiet ikollhom jiġu posposti għaliex is-sustanza ma tistax tinħażen u trid tasal u tintuża fil-ħin għall-appuntament mediċi skedati. Jidher li din il-magna nxtrat mill-VGH fl-2018 għal 4 miljun euro, wara li l-kumpanija li tinsab f'nofs diversi kontroversi ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus irċiviet aktar minn 50 miljun euro mill-Gvern Laburista biex tmexxi 3 sptarijiet fl-2016. Wara li l-konċessjoni tal-Vitals għaddiet għand Stewart Healthcare fl-2018, is-cyclotron saret proprjetà tal-kumpanija M-Trace bi Stewart u ċertu Andrea Marsili bħala azzjonisti tal-kumpanija. Tal-aħħar huwa direttur maniġerjali tal-kumpanija Taljana li tissupplixxi lill-Isptar Mater Dei bl-istess kimika. Jidher li s-cyclotron qatt ma ntuża minn mindu l-xtrat u fil-bidu ta' din is-sena il-Malta Enterprise kienet sert azzjonista maġġoritarja f'M-Trace meta xtrat l-isħma ta' Stewart Healthcare għal prezz nominali ta' euro għal kull sem. Kummenti li taw lill-Gazzetta The Sunday Times of Malta kellim għal Stewart Healthcare farfar ir-responsabilità ta' din il-magna għal fuq il-gvern hekk kif ittrasferixxiet dan l-ass lill-Gvern ta' Malta mingħajr ma għamlet profit mit-transazzjoni li ma dettalji baqgħu mistura għal raġunijiet kummerċjali sensittivi.